L-Escort kont ħares liħem ma kien fil-botu. Rittu da b'saħħa, xejp joġobni, irridu. It-tifel beda jikberu. Darba minnu għalli għalli namlu Escort Mk1. U għed minnu għalli isma, għalli li 30 sena namel Mk1, għalli allura tipo rajt kollox. Għalli madini għaxa ħagġa kompletament differenti. Jiena Vince Falzon, din hija Ford Escort Mk1 ta' 1968. Kont noqgħod fuq garax, San Juan, meta kont żgħir, mommi missieri, allura dejjem kif ninżel mid-dar kien hemm dal-sprayers mekkaniku u bażikament kienu jagħmlu kollox fil-karozzi. Ta' 7 snin jien diġà kont inkun hemm. Tfuliti qattajta ġo dal-garaxxu. Bdejt naħdem bħala sprayer, taf inti bdejt nikber u dejjem xtaqt karozza u bdejna xtrajt l-ewwel Fiesta. Kienet Fiesta Mark II, tu dejjem xtaqt tkun dikella Magna 9 u rrid nagħmilha XR2, l-estejta, ma kienet ta' qalbi ħafna m'għandix xi ngħid. Dejjem ġewwa nużaha forsi ssibtu l-ħadd, kien ikolli għall-petrol. Dejjem il-ħolma dejjem tikber u taf inti tħares dejjem affarijiet oħra. Wara Fiesta nagħmel Fiesta Mark III. Insomma, bat nixxi l-parts Magna u hekk u daw xi affarijiet. Nintaqa' ma' Resterbo u bdilt il-pjan kollu. Taċ inti tħares dejjem xi ħaġa oħra. Il-Cosworth u jiġru ma jiġrux u sejrin fin. U xrajt l-ewwel Sierra. Kienet xi ħaġa li xi tirkeb minn Resterbo u tpoġġi ġod il-karozza għalkemm ma kienx toġobni ħafna għax 4 doors. Imma il-pakkett kollu mbagħad jogħġbok xorta. L-Escort kont ħares liħem ma kien fil-botu, jibsa biex nixxieħ. Baħajt is-Sierra xtrajt l-Escort. Għamel xi 4 snin għandi. Kienet ħolma u ta' kisiment ix-xi Escort Cosworth kienet kelli xi naf xi 24. Kien ħajoħroġ il-Focus, insomma konna naraw fil-magazines għadna dak iż-żmien. U għat mela dan beħ l-Escort u dan nista' nixxieħ b'xi mod. Rittu da b'saħħa, xejp joġobni, irridu. Spiċċajna ktibna l-kumpanija u għallu li le maħna maħniex ħanamlu Focus 4-wheel drive. Darba minnu mat namlu jenna, irrid. Kont irbaħt il-Car of the Year 2011 bida l-Focus, imma għatma tiegħaf. Dejjem nivvinta. It-tifel beda jikberu. Darba minnu għalli namlu Escort Mk1. Ġini ċans li xi Escort Mk1 kien ta' ħabib tagħna ġifieri da missieri kien imur miegħu għax-xogħol. 45 sena ilu u xrajtu jien dan Escort. Vera ħundu ħopeċin insuqu tal-ossja. U mort treks bih, mort xi 4 treks, mort hill climb. Enti sirt inħobbhom dal-Mk1 f'daqqa waħda. Filli qasna tegasa u filli sirt inħobbhom. Tifel kien jgħid li pa wejja nagħmlu wieħed Mk1 u hekk nagħmluh bil-bubble arch, nagħmluh wiesa u hekk u da. Jiena bdejt naraw hekk u bejżi beda jogħġobni hu. Hemm biċċadma x'tagħmel ma ejja jridu nagħmlu. Ma bdejtu hawnhekk kien jgħinni ħafna hu. Emozzjona ruħi. Ma kull-jum ħinijiet twal, ġifieri qed ngħidu jien ħatlajt minn hawn bissa tgħidha fil-ħodu. Jaf jażel hu. Allura bekk ġiek kif inhu. Kieku għamiltu jiena waħdi ma kontx nasal nagħmel dak kollu li fih. Imma insomma fl-aħħar mill-aħħar huwa riżultat sabiħ. L-istess nies li kienu ġew ħadu ritratti fuq il-Focus ġew jieħdu ritratti lilu. Wieħed minnhom qal li isma' għalli li 30 sena nagħmel Mk1, għalli allura tipo rajt kollox hu. Għalli imma din hija xi ħaġa kompletament differenti. Fih 10 inch roti wara, bħala gearbox fih sequential 6 speed, Magna Smith & Jones, 3-way shocks quddiem wara. Kollox ta' tliela bażikament. Isek għandek karozza ta' tliela ġo triq. Traction control, launch control, line lock. Immaġina kważi fih power steering. Seats carbon, fih plumbing kollu għal-fire, ġifieri għandek il-plumbing fej il-Magna, fej tank tal-petrol u dry sump wara.
fih display digital, apparti li ħallejt l-standard tal-loġġi standard tiegħu għax joġobni li jqba tħares quddiemek fin u tara dik xi ħaġa l-antika. Sa il-pjan li baqa li mmur dajno bih u jagħmlu li Jason Hyper Developments. U għandi s-sadni kemm ġibt il-McLaren il-570S ta' 2019. Sabiħ taħħa li jena me kollox jien mill-bidu sal-axħar, ġiviri, rajli xkif. Dejja. Nibda xin nibda, neqpa d-dej. Qatt, ma għamilt oġġett, ma l-estajtux. Jek bdejtu, rrit namel. Dik hija.